L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta tibassar tkabbir fit-traffiku ta' 13% fuq is-sena li għaddiet. Fost l-oħrajn se jsir investiment f'żona ġdida ta' parkeġġ għall-ajruplani li tippermetti li jkun hemm operat miżjud fil-linji tal-ajru lejn pajjiżna. Intant l-MIA ħabbar li 6.77 miljun passiġġier huma mistennija jgħaddu mit-terminal sal-aħħar tas-sena. Alan Borġ kelliem mal-ajruport qal l-indikazzjonijiet jiġdu li t-traffiku tal-ajruplani għall-ewwel nofs tas-sena żdied b'16.3% u jinnota l-indikazzjonijiet juru li s-sena 2018 se tkun sena oħra konsekuttiva ta' sieda fit-traffiku. Fl-istess waqt fuq aktar indikazzjonijiet għal ġejjien mhux taqstant qrib qed iħarsu bir-reqqa lejn l-impatt li se tħalli l-Brexit u kif ukoll il-prezz taż-żejt li hemm indikazzjonijiet li se jiżdied. Fil-konferenza stampa ġie spjegat kif il-kumpanija se tkun qed tagħti bidu għal pjanijiet għal żvilupp ta' żona ta' parkeġġ għall-ajruplani. Dan l-investiment jammonta għal miljuni ta' euro u se jkompli jkabbar l-operazzjoni tal-istess ajruport. Intqal ukoll li anke biex il-passiġġier ikun aktar akkomodat se tibda il-ħidma biex jibda x-xogħol fuq Malti Historical Park li se jakkomoda faċilitajiet ta' kiri tal-karozzi u kif ukoll jipprovdi 700 spazju ta' parkeġġ addizzjonali fl-ajruport. Intqal ukoll li l-iskeda tas-sajf toffri mit-destinazzjoni b'16 rotta li se jkunu estiżi fl-istaġun tax-xitwa. Sissa fl-2018 l-aktar 5 pajjiżi li qed ikun hemm vjaġġi minn u lejhom huma r-Renju Unit, l-Italja, il-Ġermanja, Franza u Spanja. L-akbar linja tal-ajru baqgħet dik tar-Ryanair bit-tkabbir anki ta' 13% fuq is-sena li għaddiet. Issegwi hemm il-linja nazzjonali l-Air Malta.